L-Unjoni Ewropea se tagħti fond ta' madwar 22 miljun euro għal proġett li permezz tiegħu se jitnaqqsu bil-kbir l-emissjonijiet fil-port il-kbir. Deskritt bħala it-tieni l-akbar proġett ambjentali f'Malta b'investiment ta' 50 miljun euro. Issa l-bastimenti kollha li jidħlu fil-port il-kbir, partikolarment il-cruise liners, se jkunu qed jitfgħu il-magna u jieħdu l-enerġija mill-art tal-baħar. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet is-Sibt filgħodu fejn fl-isfond tal-vetuta pittoreska tal-Port Malti, il-Ministru Ian Borg spjega kif il-port il-kbir għandu 51% tal-popolazzjoni Maltija tgħix qribu u bekk se jkun ukoll proġett favur saħħet il-poplu Malti. Il-Ministru Borg spjega wkoll li meta cruise liner jidħol fil-port il-kbir u jħalli l-magna mixewla għal kważi 8 sigħat, hija ekwivalenti għal meta 300,000 karozza jaqsmu mill-Mellieħa għal Marsa Xlokk. Dan il-proġett huwa t-tieni l-ikbar proġett ambjentali ta' kull żmien illi dan il-Gvern Laburista qed jagħti lill-poplu Malti Wawċi. B'mod partikolari n-nies ta' madwar il-Port il-Kbir. L-ewwel wieħed kien meta laqna l-Power Station tal-Marsa. Dan issa ser inkunu qegħdin niddiġitalizzaw, nenerġinizzaw, jiġifieri nagħtu l-enerġija lill-vapuri sabiex il-vapuri jitfgħu l-magni meta jidħlu fil-port. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzoppardi spjega li dawn il-fondi huma addizzjonali u m'għandhomx jaqsmu ma' dawk storiċi li Malta kisbet ftit tal-jiem ilu. Il-fondi imorru lil kemm mill-pakkett finanzjarju li Malta kisbet għas 7 snin li jista' jintemmew din is-sena, kif ukoll lil mill-pakkett finanzjarju li kisbet għas 7 snin li ġejjin. Huma fondi diretti min-naħa tal-Kummissjoni u allura aħna sodisfatti ħafna li rnexxielna nikkonvinċu lill-Kommissjoni biex tagħtina dawn il-fondi addizzjonali, fondi li jmorru oltre l-pakkett finanzjarju biex permezz tiegħu nagħmlu dan il-mudell ta' proġett li jagħmel differenza kbira fil-port. Zrinzo Azzoppardi saħaq ukoll fuq l-importanza li dan il-proġett iservi bħala mudell biex anke l-awtoritajiet tal-Port Ħieles jirsistu għal proġett simili biex minnu jibbenefikaw ir-residenti ta' Birzebbuġa u tal-madwar. Permezz ta' dan l-investiment il-port il-kbir se jsir fost l-ewwel portijiet fl-Ewropa li juża din it-teknoloġija ambjentali. Infatti, il-Kummissjoni Ewropea konfermat il-benefiċċji ambjentali ta' dan il-proġett li jinkludu it-tnaqqis fit-tniġġis tal-arja u tal-istorbju fiż-żona ta' madwar il-port il-kbir. Innotat li l-proġett se jikkontribwixxi għal trasport aktar sostenibbli u tnaqqis fl-emissjonijiet f'konformità mal-miri tal-emerġenza dwar il-klima. Bħalissa Infrastruttura Malta dejja wkoll bi proċess biex tidentifika il-kuntrattur li se jipprovdi t-tagħmir u jagħmel ix-xogħlijiet meħtieġa f'dan il-proġett.